Id-Dipartiment Governattiv tal-Awditjar Intern fetaħ investigazzjoni ġdida li qed tħares lejn l-operat kollu tal-Korp tal-Pulizija. Din l-investigazzjoni hija separata mill-investigazzjonijiet interni li għaddejjin minn diversi sezzjonijiet fih dan il-Korp. Madankollu fid-dawl ta' din l-aħbar, laqda mhux governattiva Repubblika ddikjarat li din hija miżura ta' nofskedda li tiknes il-problemi taħt it-tapit u twassal biss biex jeħel iż-żgħir. Repubblika li jumejn ilu talbet għal investigazzjoni serja iddikjarat li inkjesta pubblika u indipendenti biss tista' tistabbilixxi jekk teżistix kultura ta' abbuż, korruzzjoni u impunità fil-korp tal-pulizija. Laqda saħqet li huwa ċar li l-abbuż mill-overtime huwa biss sintomu ta' problemi ferm akbar imma donnu li l-gvern jibża li toħroġ il-verità huwa proprju għalhekk li qed isaqsu lil min irid jipproteġi l-gvern. Repubblika tennit l-appell biex din l-investigazzjoni indipendenti issir mill-aktar fis sabiex fl-aħħar naraw bidu ta' verità u ġustizzja. Wara li faqqa dan l-iskandlu rajna s-sospensjoni ta' 25 uffiċjal, 7 li rriżenjaw u 31 uffiċjal ieħor li ġew arrestati u issa jinsabu barra fuq police bail. Sissa għadu ħadd ma tressa quddiem il-qorti. Kien propju whistleblower li kixef kif uffiċjali tal-pulizija b'mod sistematiku kienu jiġbru flus minn kumpaniji tal-kostruzzjoni u oħrajn tat trasport biex jgħalqu għajnejhom għal ċitazzjonijiet u ksur ieħor tal-liġi. Dan apparti t-taħwit li kien hemm fl-overtime. Dwar dan kollu ħadd mill-gvern ma jrid iġor responsabilità politika.